Id-deputat nazzjonalista Mario Gallia qal li Simon Busuttil m'għandux iżomm is-siġġu parlamentari tiegħu. F'kitba jibsa u twila fuq Facebook, Gallia qal li għalkemm għandu dritt jibqa', Busuttil għandu jitlaq mill-Parlament la darba iddeċida li jirriżenja. Mhux jibqa' fid-del tal-kap il-ġdid ikun min ikun, kiteb Mario Gallia li fakkar kif Lorenz Gonzi ta' ġentlhom li hu meta iddeċida li jirriżenja minn kap tal-partit wara t-telfa tal-2013 ċeda mill-ewwel is-siġġu parlamentari. Mario Gallia żied jgħid li l-grupp parlamentari taħt il-kap il-ġdid ma jistax jibqa' rubber stamp kif sfortunatament ħafna drabi spiċċa taħt Simon Busuttil. Qal li l-kap il-ġdid irid jisma' lill-grupp u mbagħad jitkellem hu. Il-grupp parlamentari m'għandux jiġi biex jiddiskuti issue meta l-partit ikun diġà ħa pożizzjoni pubblika dwarha. Kiteb Mario Gallia li ddeskriva lil Simon Busuttil bħala awtoritarju. Fost oħrajn semma kif id-deputati nazzjonalisti saru jafu bil-koalizzjoni ma' Marlin Farrugia mill-midja. Kummenti li kkonfermaw dak li l-midja tal-Partit Laburista kienet qed tiżvela fl-aħħar xhur. Żied li karigi elettivi bħal dik daqstant importanti ta' Segretarju Ġenerali għandhom ikunu ta' bilħaq kontestati u jiġu eletti u mhux imposti. Rosettejk ġiet imposta mill-kap tal-partit, għal Gallia li żvela kif kien hemm nies oħra interessati. Nies oħra ferm validi li dak iż-żmien rridu jikkontestaw kienu ġew ordnati ma jikkontestawx mit-tmexxija tal-partit, kompla jinkiteb. Mario Gallia, ex-membru tal-kabinett ta' Gonzi qal li l-konsegwenza kienet li spiċċaw b'Segretarja Ġenerali li la kienet taf lil partit u inqas il-partit kien jaf lilha. Fi ftit kliem għal Mario Gallia libset żarbun li ma jiġix. Tkellem dwar kif nies b'esperjenza qalulhom li m'hemmx bżonnhom għax ħadmu taħt Lorenz Gonzi u Edi Fenekadami. Ishom għandhom il-pesta għal Mario Gallia li fisser kif il-Partit Nazzjonalista ma kellux strateġija. Qal li jirrispetta lil Simon Busuttil u jifhem li ħadem ħafna, però tenna nistqar li qatt ma qbilt mal-istil ta' tmexxija awtoritarju tiegħu. Kont inħossu mhux miftuħ biżżejjed għal min ma jaqbilx miegħu. Mario Gallia qal li dak għadda u mar, li hu żgur u li l-Partit Nazzjonalista se jkollu mexxej ġdid. U allura jemmen Gallia, Busuttil għandu jiskot u jieqaf jieħu deċiżjonijiet importanti li jorbtu il-kap il-ġdid. Qal li taħt Simon Busuttil nibtet klikka li lil dawk li jmorru tajjeb miegħu għamlithom allat. Il-primadonnas għall-opri tajbin mhux għall-politika, tenna Mario Gallia.